l-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitrażnu b'ħajja Quddiesa, ninataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qed nallimkom tagħmlu. Ħalli tgħixu u titħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej, Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani il-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se titlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom, għax hekk tidhru għarrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens huwa kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna il-mulej Alla tagħna. Kull xhin insejħulu. Jew liema ġens huwa kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qed noffrilkom illum jien. Biss, iftaħ għajnejk u oqgħod attent ħafna għalik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma għallimhom lil uliedek u l-ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jissaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirkek ġewwa fik l-uliedek flimkien. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerret bħall-irmiet il-ġlata flimkien. Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digrieti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk m'ebda poplu, lil ħadd ma qarref id-digrieti tiegħu. Flimkien? Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa, sa ma jkun seħħ għal kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej.
Ġesu jinsisti li ġie biex iwassal dak kollu li l-mulej kien għallem lill-poplu tiegħu permezz tal-liġi u l-profeti għall-milja tiegħu. Fil-kitba tal-Apostlu missiena San Pawl insibu din l-espressjoni sabiħa l-imħabba hija l-milja tal-liġi u tal-profeti. U nistgħu ngħidu li l-Apostlu missiena qiegħed jirrifletti fuq dak li jgħidilna Ġesu stess illum fl-Evanġelju skont San Mattew. U ġie jwassal il-liġi u l-profeti għall-milja tagħhom, għall-milja tal-imħabba. Ħafna drabi jkollna t-tentazzjoni li nużaw il-liġi u anke l-kelma ta' Alla donnu kienu qishom ġebel li ngaraw li xulxin. Un ma nifhmux u forsi ma niftakrux li il-mulej u jwassalhom għall-milja tagħhom wassalhom fil-milja tal-imħabba. X'jiswa li inti tkun tħares il-liġi li minn għalik kollox perfett fil-ħajja tiegħek imma tonqsok l-imħabba. U li l-proxmu tiegħek mhux biss tiġġudikah imma tqisu minħabba d-difetti tiegħu forsi inqas minnek. Il-liġi li qiegħed tirrispetta fid-der tkun liġi bla ruħ jekk ma talmekx tħobb. Dan ir-randan imqaddes. Il-mulej qed jgħaddina minn prova kbira. Aħna qed nirċievu kontinwament, anke forsi waqt li qed nitkellem jien, indikazzjonijiet ġodda mill-awtoritajiet tal-Istat. Dawn huma kollha liġijiet ġodda, forsi nistgħu narawhom bħala sikkatura. Imma jew nifhmu li s-sagrifiċċju li qiegħed jintalab minna bħalissa għandu jkun espressjoni tal-imħabba għal xulxin. Li jiena nobdi dak li għadu l-awtoritajiet mhux kapriċċ, imma obbligu morali għaliex qiegħed jgħinni f'ċirkustanzi tas-sew partikolari inħobb lil proxmu tiegħi bl-iżjed mod konkret. Ejjew nitolbu lil mulej dawwalna llum biex il-ħarsin tal-liġi ma jkunx xi ħaġa għax qed nibża mill-multa, imma għaliex konvint li bis-sagrifiċċju ċkejken tiegħi qed ngħin il-ġid komuni u qed ninseġġ niżġa ta' mħabba. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbu l-ewwel nett tal-Quddiesija tiegħu il-Papa biex dawn il-mumenti diffiċli il-mulej ikun id-dawl l-għajnuna u s-saħħa tiegħu nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal min qiegħed jigverna f'pajjiżna u fil-pajjiżi kollha tad-dinja biex ikollu d-dawl il-kuraġġ u l-prudenza jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji għal ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha madwar id-dinja, inkluż f'pajjiżna. Nitolbu għal min qiegħed joħsiebhom għal dawk kollha li qegħdin fil-qasam tas-saħħa, tobba, nurses, l-istaff mediku,
biex il-mulej iqawwi il-qalb ġeneruża ta' dawn il-persuni. Nitolbu. Nitolbu għalina biex aħna inkunu konkreti fl-imħabba tagħna f'dawn il-jiem billi nieħdu ħsieb tas-sew xulxin u nagħmlu li hemm bżonn anke jekk dan ifisser sagrifiċċju. Nitolbu. Nitolbu għal-mejtin li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet u li qegħdin noffru għalihom din il-Quddiesa biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-monbit jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna li unidma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meżuniti u dnub tiegħi. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biegħed minnu kull awġ. U lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri Quddiesa tina l-grazzja li nkunu dejjem fidili lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati. Ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex nagħduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek li oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Sebastiano, Santu Rokku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallibna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll, għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi żgħalina tiegħek. Tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħidnu bit ta' dinja. Ħenin dawk li ma mistietna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi. Iżdaj biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. li tolbu. Qaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żommna l-bot minn kull erq biex ikun jistoqilna kull ma wetna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, imbir kull mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Nadurawk, Jahobs tas-sema, frot l-imħabba li żjed bnin, inti l-ħewwa tal-qawwija, inti s-saħħa tal-mprajmin. Nadurawk, Jahobs tas-sema, frot l-imħabba li żjed bnin. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema jekk fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta l-Ispiritu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema jekk fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja l-ewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna niku nolfu dan għal-wit ta' dmu. Eħmel avokata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina radana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa verġni men. Lopalina qaddisom malla. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikulli titint kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem li jistrieħu fis-sliem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddis Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-grazzja ta' Alla. Om li żjed safja. Om li żjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tistħoq l-imħabba. Om tal-aġeb. Om tal-pariri tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollu kaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-Quddiesija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tjiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' lavorju. Dar ta' deb. Arka ta' rab tal-ġdida. Bib ta' sema. Kewba ta' filodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midimbin. Faraġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apposti. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri.
Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana mnisla miner l-ewwel teba, Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rużarju mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, tlopalina qaddisom malla, nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqadsa Marija, għatina nitolbuk li nistqarruhom malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja ħadd il-fin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Giuseppe ta' qalb safja, San Giuseppe ta' qalb safja. Dal-misteru arkub tejna, nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek il-glorius tagħha fis-sema,
imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, segwu popli kollha, għax-kbirajiet jubitu ma' u kelmet il-mulej jidum għal-dejjem. Glorja lill-Missiru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, itlob għalina mill-inbiri, issa u fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Hekk naslu fit-tmiem it-talba tar Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa, infakkarkom li għada, festa ta' San Giuseppe, il-Quddiesa ta' 9:30 ta' filgħodu u anke dik tal-5:30 ta' filgħaxija ser jixxandru mill-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu ir-Rabat. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Giuseppe u nieħdu ħsieb xulxin billi niqpaw ġewwa għal-ġid tagħna u tal-poplu Malti u Awċi kollu. Nagħtikom il-koll il-lejl it-tajjeb.